L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Roberta Metsola iddeċidiet li ma ssirx investigazzjoni fuq membru parlamentari Ewropew Ġermaniż b'allegazzjonijiet dwaru li jgħidu li kien negozjant f'konsulenza li ta' għas-somma ta' €1,000,000 wara li kellu konflitt ta' interess għax il-pariri li ta' kienu fuq l-istess settur tas-servizzi finanzjarji li dwaru kien għadu kemm abbozza liġi. L-aħbar li Metsola għażlet ma tkomplix tmexxi kontra l-MP tad-Demokristjani fil-Ġermanja partit imsieħeb fil-Partit tal-Popolari Ewropew il-familja tal-Partit Nazzjonalista ġiet żvelata mis-sit awtorevoli politiko għalli fl-aħħar jiem saret laqa imsejħa bħala il-konferenza l-Presidenti fil-Parlament Ewropew, laqa li tmexxi Metsola u fiha ipoġġu wkoll ir-rappreżentanti tal-gruppi politiċi fil-Parlament Ewropew fosthom anke Manfred Weber li l-assistent tiegħu u Simon Busuttil. F'din il-laqa ġie deċiż li ma ssirx investigazzjoni fuq l-Ewroparlamentari Ġermaniż Markus Weber. Politico irrapporta li l-laqa tant tkun segreta li ma jinżammux minuti tagħha u l-Parlament Ewropew ma jikkummentax fuq dak diskuss din il-laqa, iżda sorsi li tkellmu ma' Politico qalu li fil-laqa ta' Metsola ingħad li m'għandu jimxi xejn kontra Weber. Weber qed jiġi akkużat li tħallas minn negozjant Olandiż fejn ta' pariri fuq bidliet fil-liġi li torqod lil banek. Weber li ilu membru parlamentari Ewropew għal 30 sena reġa' ħireġ għall-elezzjoni u skont il-kodiċi tal-etika minn barra id-dħul tiegħu ta' membru parlamentari Ewropew u allowances li jirċievi jista' jaħdem xogħol ieħor privat, dan anke jekk wara l-iskandru Qatargate li seħħ taħt l-għajnej il-President tal-Parlament Ewropew Metsola kellhom jitlu aktar regoli rigorużi. Europarlamentari bħal Weber setu jagħmlu xogħol privat ieħor waqt li huma d-deputati ta' din l-istituzzjoni Ewropea. Fil-fatt regola proposta li membri parlamentari Ewropej li jaħdmu għal lobby groups ma jitħallux iżjed jagħmlu dan ma ġietx milquha biex osservaturi jgħidu li fl-operat tal-Parlament Ewropew hemm loopholes qawwija.